Dik li nbiet bħala l-Caravaggio ta' Lecce Omo ma' żewġ bojja tinsab fiċ-ċentru ta' investigazzjoni dwar il-frodi fi Spanja. Kwadru li jipprova jinbih bħala Caravaggio, bħala oriġinali ta' Caravaggio, kwadru li jirrappreżenta l-Kristu. Lecce Omo. Il-kantatriċi tal-arti Spanjola, Herrenia Trio, bijat il-pittura lil negozjant blajnuna ta' mara li pużat bħala esperta dwar Caravaggio u dealer li prova jagħmel kemm xamel beħ. Dan għal madwar $300,000. Ija iżda kienet ħalset biss kważi €17,000 għal kwadru. L-artist propja li pitter kwadru ma kienx identifikat. Il-kap tad Dipartiment tal-Arti u l-Istorja tal-Arti tal-Università ta' Malta, il-Professur Kici Berras, jgħid li dawn il-każi huma komunissimi fid-dinja tal-arti. Namlu differenza bejn kwadri li jistgħu jiġu attribwiti lil Caravaggio, dak joħorġu wieħed, ngħid, tlieta, erba', ħamsa fis-sena. Fis-sena li jkunu attribwiti għax xi ħadd jaħseb li huma ta' Caravaggio. Anki Malta, xek, ġili. Ġili jitfaċċa Malta xagħti li jisma' prof sejjara tal-kwadru, għandna kwadru ta' Caravaggio. Staqsina kif tista' tintabaħ li pittura hija ta' Caravaggio. Il-materja tiegħu, mill-karattru tiegħu, minn dak li ngħidulu l-brushwork, mit-teknika, mill-istil, hemm ħafna konsiderazzjonijiet li wieħed jieħu biex imbagħad jasal mill-provenjenza minn dak kollu li huwa kontestwali, mill-kultura viżiva. Il-Professur Xiberras spjega wkoll li kull kwadru klassiku għandu l-passaport tiegħu. Minħabba li ċertu pajjiżi fosthom Malta, l-Italja u Franza jipproteġu l-wirt kulturali tal-pajjiż billi jipprojbixxu l-beħ ta' xogħlijiet artistiċi klassiċi meqjusa ta' valur barra minn dak il-pajjiż. Opra tal-arti li tkun wirt kulturali nazzjonali fl-aħħar mill-aħħar qisu ma teqpax tiegħek għax issir tan-nazzjon, anke jekk tkun tiegħek. Qal ukoll li kull pajjiż għandu s-suq tiegħu li jvarja skont id-domanda u d-daqs tal-pajjiż, u għaldaqstant wieħed ma jistax jikkwantifika eżatt il-valur ta' dawn ix-xogħlijiet imprezzabbli.